Fil-jiem li ġejjin se jibda jitħaddem is-servizz ta' pariri u assistenza b'xejn minn avukati u periti lil persuni li huma affettwati minn xi żvilupp fil-qasam tal-kostruzzjoni li jkun qiegħed iseħħ ma' ġenb ir-residenzi tagħhom. Kull ċittadin li jaqa' taħt tali parametri se jkun jista' japplika għal dan is-servizz bla ħlas, waqt li l-Gvern ikopri l-ispejjeż ta' dawn il-professjonisti li se jibdew jagħtu s-servizz. Numru ta' avukati u periti bil-warrant wieġbu għas-sejħa riċenti tal-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA wara li l-Gvern ħabbar dan is-servizz ġdid bħala parti minn sensiela ta' riformi fl-industrija tal-kostruzzjoni li għall-ewwel darba qed tara injezzjoni qawwija ta' serjetà u dixxilpina. Fil-fatt tal din is-sejħa l-BCA rċivit madwar 50 applikazzjoni minn avukati u l-fuq minn 20 oħra mingħand periti kwalifikati. Min hawn skatta proċess biex jiġu evalwati l-applikazzjonijiet u ntażlu dawk affidabbli li kapaċi jaħdmu f'tim u huma motivati biex jibdew joffru tali servizz. Dwar dan tkellimna mal-perit Rodrik Bonnici, l-aġent kap eżekuttiv tal-BCA, li spjega li lan aħari tas-servizz u li persuni terzi kollhom rappreżentazzjoni bla ħlas waqt li jiddefendu drittijiet tagħhom fi proċessi marbutin mal-kostruzzjoni. Ħajkunu qed jgħinu b'mod legali u anke aktar b'mod tekniku meta jkun hemm problemi fuq meti statements, condition reports u dawk li l-mistoqsijiet li aktar nitaqgħu magħhom aħna. Dan is-servizz u riżultat ta' twettiq ta' inizjattiva li ħabbar immedjatament il-Gvern wara l-pubblikazzjoni tal-inkjesta Sofija. Il-perit Bonnici spjega li l-professjonisti mażulin qed ikollhom sessjonijiet ta' taħriġ apposta biex ikunu mħejjin quddiem l-isfidi varji li jistgħu jaffaċċjaw. Saru numru ta' sessjonijiet ta' taħriġ mal-professjonisti biex ovvjament naraw nispjegaw aħjar dak li qed tintalab min-naħa tal-BCA biex id-domanda barra tkun il-persuna ġenerali barra tkun qed tinqada l-aħjar possibbli. Bħala sessjonijiet kien hemm diversi, kien hemm sessjonijiet ukoll konġunti bel-periti u l-avukati biex eventwalment fil-ġranet li ġejjin jiġi implementat da servizz għall poplu ġenerali. Dan is-servizz se jiġi mniedi ftit tal-jiem wara li tħabbret ukoll il-helpline 138 għal kull min ikollu diffikultà jew jixtieq jirrapporta kull xorta ta' abbuż u tħassib dwar siti ta' kostruzzjoni. Il-helpline qed titħaddem 24 siegħa kuljum, 7 ijiem fil-ġimgħa. Dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol, l-OHSA u l-istess BCA.